għalija hija tibdi fl-istorja. Iktar li mhix bnedem storiku laqas min politiku, ma iktar li l-istorja kollha ta' Malta tgħid iva dak kien punt meta l-istorja ta' Malta ħadet triq ġdida. Kien hemm jisu tiġdid ta' kultura u Malta, dak li għandu teatru, kidba, arti, anke fl-industrija. Kien hemm entrapriżi ġodda fejn nies kellhom il-kuraġġ li jagħmlu xi ħaġa ġdida, mhux dejjem niddependu pereżempju mit-tarsna mill-forzi navali Ingliżi u dawn tip ta' affarijiet. Konna nafu li dawk ħajspiċċaw bil-kuntratt ta' 10 snin u għedna Malta qalet le jridu nfendu għal rasna ġranet fuq il-fossa nixtieq ukoll intihom laqta ftit differenti mis-soltu f'dak li għandhom x'jaqsmu ħarsa lura li l-istorja ta' dawn l-aħħar 50 sena fil-fatt ħajkun esibizzjoni, items għat-tfal, jiġifieri ħajkollhom coloring books, crafts li għandhom x'jaqsmu wkoll mal-istorja ta' Malta u anki diskussjonijiet. Qed inħarsu l-qudiem ukoll anki b'attivitajiet fis-sajf stess. Għanna wiri ta' żwiemel għad-dilettanti kollha ta' dak it-tip ta' divertiment biex ngħidulu hekk, mezzi ta' trasport, eżibizzjoni tal-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' żwiemel. Nidħlu fil-Festa tal-Indipendenza, mbagħad wara l-Indipendenza mbagħad għandna sensiela ta' esibizzjonijiet li ħajsiru il-biċċa kbira fid-Dar ċentrali stess, esibizzjoni ta' arti mis-snin 60ijiet, ġifieri l-artisti kollha ta' dawk iż-żminijiet mill-64 sa' 70 hekk biex ngħidu hekk, ħajkollna xogħlijiet tagħhom esibiti hawnhekk. Kif ukoll il-bolol, medalji, muniti li ġew ippubblikati tul iż-żmien ta' dawn il-50 sena wkoll. Avveniment interessanti huwa l-musical Malta għamlet l-ewwel pass li kellha titlaq l-idejn tal-barranin, għażlet li titlaq l-idejn tal-barranin u l-gwida tal-barranin, il-ħakma tal-barranin u tfendija rasa weħda. Dak l-inċertezza ta' dak iż-żmien, dan huwa s-suġġett li qegħdin noqtu fil-musical eżatti. Politika dejjem daħlet fit-teatru u teatru dejjem b'xi mod jew ieħor iwassal anke jekk mhux messaġġ miktub, imma messaġġ ta' feeling, messaġġ ta' emozzjoni. Allora daw it-tip ta' attivitajiet bħal tal-50 anniversarju bil-fors kien b'xi mod jew ieħor nużaw it-teatru għax huwa mezz popolari. Iżjed u iżjed ikun musical.